Żgur li d-dilettanti tal-karnival għamu l-kor ferħana għek kif it-temp ippermettaw dak li ilhom jippreparaw għal xhur qed jitgawda blaqwa mod minn eluf ta' Maltin, mod speċjali ċkejknin. Sa minn kmini filgħodu sibt bosta ħewla lejn il-kapitali Maltija li tinsab iddominata minn festa ta' kuluri. Il-brio li jġib miegħu il-karnival inħass mid-daħla tal-belt u kull min għadda mit-triq ir-Repubblika kien akkumpanjat mużika brijuża li bla ma trid iġġelek tisfen magħha. It-tfal kienu ħerqana biex igawdu dawn il-jiem libsin il-kostum li jirrappreżenta l-karattru favorit tagħhom jew uniformi ta' karrieri li jħarsu lejhom passjoni u jaspirawhom għal-futur. Ta' xiex inti libsa? Ta' Anna. U inti ta' xiex inti libsa? Ta' Elsa. U għalfej il-bista Elsa? Għax komda. Ta' xiex inti libsa? Unicorn. Kull sena nħobb nbiddel xi ħaġa daqqa ta' jekk u ta' ħaġa oħra. U nħobb nar sena qabad nilbes, ndub naqa biex nażel imma. U l-karnival inti tħobbu? Iva. U għalfej tħobbu l-karnival? Biex nara il-karnival ta' tfal. X'inhu l-kostum tiegħek? Mara tal-Venezja. U għalfej għażilt li tilbes dan il-kostum? Għażilt huwa vera sabiħ, għandu id-dettalji vera sbieħ. Inħobb science u space. U nħobb dawn l-affarijiet. U nħobb nilbes il-kostumi. Nħobb nara l-karijiet x'għamlu u l-kostumi. Il-karnival tħobbu inti? U għalfej tħobbu l-karnival? Biex nibsu l-rridu. Karnival tħobbu inti? Iva. U għalfej tħobbu l-karnival? Għax jkun hemm il-karijiet. Il-qofol taċ-ċelebrazzjonijiet intlaħqu fi Pjazza San Giorgio bl-ispettaklu tal-parata tradizzjonali. Kienu bosta żeffina li bla ma trid jiġbdu l-attenzjoni minħabba d-dettal fil-kostum elaborat tagħhom. Sens ta' kurzità staqsejnihom jekk hux komdu. Kostum tiegħek huwa komdu wkoll biex tisfel? Ħafna, fil-fatt hemm nista' niċċaqlaq ħafna żjed. Kien hemm ukoll grupp ta' buffi li xtaqu jgħaddu messaġġ għal dawn il-jiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.